Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Is-sena li għadha kif intemmet l-2023 ġiet ikkonfermata bħala l-aktar waħda sħuna li qatt ġiet irreġistrata. Xjenzati mill-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea Copernicus Climate Change Service ikkonfermaw dan hekk kif intqal is-sena l-oħra kienet kważi 1.5 gradi Celsius ogħla mill-medja. Minkejja dan ir-rapport ta' xjenzati mill-Unjoni Ewropea qal li din is-sena ġdida mistennija tkun qar minn dak li seħħ is-sena l-oħra. It-temperatura medja għas-sena 2023 kienet iżjed minn dik li kien hemm fl-2016 hekk kif din tal-aħħar kienet l-aħħar sena rekord fit-temperaturi globali. Intqal li dan ir-rekord intlaħaq minħabba żieda qawwija fit-tniġġis tad-diossidu tal-karbonju b'dan wassal għal temp estrem madwar id-dinja kollha fosthom fl-Ewropa u fl-Istati Uniti. F'Pariġi fl-2015 kważi 200 pajjiż qablu l-massimu ta' żieda fit-temperatura kellha tkun ta' 1.5 gradi Celsius b'dan kien mistenni li jintlaħaq fi żmien 30 sena. Iżda skont dawn ix-xjenzati Ewropej dan għandu jintlaħaq matul din is-sena li għadna kif bdejna. Is-sena l-oħra is-sħana qawwija laqtet l-aktar lir-reġjun tal-Mediterran bl-isħana qawwija u waslet għal temp estrem fosthom bnierien qawwija fil-Greċja. Malta wkoll għaddiet minn mowġa ta' sħana qawwija f'Lulju li għadda fejn wassal ukoll għal numru ta' ħsarat inkluż fil-qtuħ tad-dawl. F'Lulju li għadda f'laqgħa mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD fil-Belġ ta' Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern se jirdoppja l-investiment immedjat favur is-sistema tad-distribuzzjoni tad-dawl f'pajjiżna dan bħala parti minn investiment tal-Gvern ta' 90 miljun euro biex tissaħħaħ id-distribuzzjoni tal-elettriku ta' pajjiżna.